Inizjattiva tal-Ministru Helena Dalli bit-tnedija tal-kampanja All Welcome ħolqot kontroversja sħiħa bi kważi kull kumment fuq il-medja soċjali jesprimi disgust tal-dak li tħabbar. All Welcome hija kampanja li permezz tagħha stabilimenti differenti jistgħu japplikaw biex jingħataw sticker u juru li persuni mill-komunità LGBTIQ u merħba bihom. Skont il-Ministru din il-kampanja għandha tattira l-klijenti billi tihom sens ta' sigurtà. Iżda l-kummenti fuq il-medja soċjali, inkluż dawk ta' persuni li jiffurmaw parti mill-istess komunità, ikkritikaw din l-inizjattiva għaliex qalu li minflok jitneħħew it-timbri minn fuq dawn il-persuni aktar qed jiżdiedu. Kienu diversi dawk li nnotaw ukoll li bl-istiker jew le l-ebda persuna jew stabiliment ma jista' jiddiskrimina ma' xi ħadd abbażi tas-sess tiegħu. Fil-fatt id-diskriminazzjoni abbażi tal-ġeneru f'Malta tikklassifika bħala reat kriminali. Fil-fatt il-maġġoranza fuq il-medja soċjali ma setgħux jifhmu għaliex f'pajjiżna għandna bżonn sticker biex turi li xi ħadd huwa merħba bih f'xi stabbiliment jew ieħor. Oħra jinstaqsew meta f'pajjiżna kellna persuni parti mill-komunità LGBTIQ li ma kienx merħba bihom x'imkien jew ieħor. Kien hemm ukoll min innota kif huwa ironiku li f'pajjiżna niftaħru kemm ma nsibux problema persuni parti minn din il-komunità iżda mbagħad kellna bżonn sticker mal-faċċata ta' xi ħanut biex nuru dan. Waqt li ħafna fil-kummenti tagħhom innotaw li sticker simili tot tal-ħwienet li jaċċettaw l-annimali u mhux il-bnedmin, fil-maġġoranza tal-kummenti kien hemm qbil li din hija inizjattiva offensiva. Anke votazzjoni fuq il-Grupp Popolari di Salott fuq Facebook esprimiet b'mod ċar dak li jaħsbu l-Maltin u l-Awċin, aktar minn 400 vot kontra din l-inizjattiva għal kuntrarju ta' vot wieħed biss favur.